Madwar 120 eżaminatur jinsabu f'ġirja kontra l-ħin biex f'ġimagħtejn jirrevedu l-fuq minn 1700 karta tal-eżami tas-SEC u tal-MATSEC li saru f'Mejju li għadda. ċifri li kiseb One News juru li kienu 1141 student li fl-aħħar ġimgħat talbu li ssir reviżjoni tal-karta wara li ma kinux kuntenti bil-marki li nataw. Aktar minn 800 applikaw għal aktar minn suġġett wieħed biex kollox l-uffiċċju tal-MATSEC irċiva aktar minn 1700 applikazzjoni għal proċess li jieħu 4 ġimgħat. Minn dawn aktar minn 600 kienu f'livell ordinarju filwaqt li aktar minn 1100 kienu tal-livell tal-matrikola. Iċ-ċifri juru li l-akbar ammont ta' studenti li talbu reviżjoni tal-karta kien fis-suġġett ta' Systems of Knowledge b'259 applikazzjoni. Segwew is-suġġetti tal-matematika, Malti u Ingliż fil-livell ordinarju rispettivament. Suġġetti oħra li kull sena jirċivu bosta applikazzjonijiet tal-reviżjoni tal-karta kemm fil-livell ordinarju kif ukoll dak tal-matrikola huma suġġetti ta' xjenza. Id-direttur tal-MATSEC Dario Pirotta spjega ma' One News li l-120 eżaminatur li ntażlu biex jiverifikaw il-marki ma kinux parti mill-proċess biex jikkorreġu l-karti tal-eżamijiet f'Ġunju. Jekk il-marking kien fer, hemmhekk se joħroġ rapport, jekk dan l-eżaminatur jaħseb li l-istudent ħaqqu iktar marki, se jikkonsulta maċ-ċer tas-suġġett u f'daqqa mbagħad jaraw jekk il-grad għandu jola jew le. Jirriżulta li mhux daw kollha li applikaw jagħmlu dan għax ma jkunux marru tajjeb jew għax ma jkunux għaddew mill-eżamijiet. Fil-fatt kien hemm numru ta' studenti li minkejja li applikaw għal dan l-eżerċizzju kisbu marki li bihom setgħu jidħlu f'istituzzjonijiet postsekondarji u terzjarji. Iżda jieħdu ċans biex isaħħu l-grad, anki għaliex b'dan il-proċess il-marka tista' biss tiżdied u mhux tonqos.